Buona serata ħbib tagħna. Nittama li kelkom weekend tajjeb, kellna weekend bla lob kif inħobbu aħna tal-kampjonati, imma kellna weekend impenjattiv bin-nazzjonalitajiet. Biss, ta' min jinnota wkoll li dawn l-impenji ikollhom dak l-impatt tagħhom li jista' jkun negattiv li jagħti l-forma aw li jagħti li tellef mill-forma u jiġu li b'xi injuries xi ċerti players. U jista' wkoll ikollu l-impatt pożittiv fejn ċerti plejers jiġibu l-forma waqt li jkunu mat-tim nazzjonali. Mela, meta Antonello talabna titlu biex nagħtu għal rokna tal-lum, qedlu bla dubju li aħna r-Roma ħanatuh voto 9 minħabba l-fej tajt dan numru u dan il-vot daqshekk qawwi. Mela, ta' min jinnota diversi affarijiet li r-Roma sewwa sfortunatament qabel Tiago Pinto kellna DS orajt li sfortunatament dan ma tantx għamel ġita Roma fil-fatt dal-calcio mercato rajna li Tiago Pinto kellu u ġieħ taras kbira biex ineħħi ċerti eżuberi li kienu akkwistati qablu. Baqdi li ta' min jinnota wkoll il-bravura tad-DS Tiago Pinto. Mela li neħħa ċerti eżuberi, ċerta players li ma' Roma qatt ma klikjaw, ma' Roma ħallu x'impatt u mhux tal-li hekk tal-li rnexxielu jagħmel għalija calcio mercato stellari. Ta' min iżid ukoll li dan m'għandux open check bħal m'għandu tal-Manchester City jew tal-PSG. Dan ukoll apparti minn hekk għandu fuq impostazzjonijiet tal-UEFA. Mela hekk toħroġ il-bravura ta' dan id-DS u naraw li dan id-DS mela spiċċa bil-vera botto. Issemmew ma nafx kemm l-attakkant ma' Roma, ma spiċċajna b'attakkant li m'hemmx għalfejn jibda introduzzjoni magħhom. Lukaku li lab fit-top teams tal-Ewropa, apparti minn hekk ħalla dejjem impatt pożittiv fejn kien huwa l-attakkant ideali għat-tip ta' Mourinho huwa b'saħħtu. Apparti minn hekk, ir-Roma ma kinux ħajfittxu attakkanti imma ġara li ġara bil-każ ta' Tammy Abraham weġġa' u allura kellna bżonn li aħna nistudaw l-attakk u issemmew Scamacca u ismijiet oħrajn imma naħseb li l-iktar attakkant li seta' jservi għar-Roma kien Lukaku fil-fatt dan fid-dera qasira li għamel mal-Milan diġà juri li ħajħalli impatt fil-logħba. Apparti minn hekk, vekja konoxxenza tal-futbol Taljan u tal-istess Roma, Leandro Paredes, li għandu 29 sena u ġie akkwistat tal 2.5 miljun li hija somma miżera għal kwalitajiet ta' Paredes. Għalkemm ma narax li se jkun daqshekk fundamentali huma l-starting 11 imma l-esperjenza li għandu Paredes ta' fis-servi biex f'każ li jkollna bżonnu bħala element ta' riserva jidħol. Għalkemm rajnieh f'dawn l-aħħar logħbiet fil-tliet logħbiet li kien mal-starting formation, naħseb li huwa aktar ġib biex ikun hemm ta' sostenn milli biex ikollu post fiss. Renato Sanchez, player enormi, fis-sens li jekk Renato Sanchez ħanaraw li dan ma jkollux injuries, li dawn jaffettwaw ħafna, ħajkonna player biex nitkessu. Huwa player tattikament enormi, m'hemmx għalfejn noqgħod nelabora fuq u kull min isegwi l-futbol jaf xi sarraf Renato Sanchez, nisperaw li infortuni dis-sena ma jaħdmuhx. Plejer kbir ieħor li għadna ma rajniex. Imma meta tara il-kobor u għalhekk ngħid DS kbir Tiago Pinto, meta ġġib plejers bħal Evan Indiċka ta' 23 sena u Hussam Aouar li huwa midfielder ċentrali b'xejn għax hawn il-kobor b'xejn. U din tinqat pereżempju Ruma nara dal-aħħar onestament. Jien kont qiegħed f'membru f'ħafna
fejn gruppi fejn jitkellmu fuq ir-Roma u hekk. Bissa li dejjem jetta nerġa' ngħidha u nibqa' ngħidha li sfortunatament huma l-ikbar problema l hemm huma n-nies. Hemm ċerta ignoranza grassa li tixel sfortunatament. U meta jibdew iparlawlek fil-vojt fuq plejers bħala Waru u Ndiċka, sorry, dan mhux żiena għax ġabhom xejn. Miżerjament naħseb u kellimhom fuq il-flus għalihom jien għalija Waru u Ndiċka trid 25 miljun. Imma dan id-dies kien perfett, daw kienu segwiti minn klabs oħrajn bħal huma l-Milan, imma x'għamel? Ikkonvinċihom u ġabhom mar-Roma, ġifieri ta' min jinnota li mela din hija bravura. Apparti minn hekk, ġiet sew bħalma jgħidu fil-ħajja ċerta svintura ta' nies isservi ta' xorti għal ieħor. Għalkemm għadu ma qabadx imma naf li ħati kontribut qawwi bis-saħħa tal-waqa' ta' Leeds, ġibna l-Rasmus Christensen. U rridu nagħtuhom ċans il dal-plejers. Hemm bżonn li l-plejers sewwa aħna mhux naqbdu niġġudikawhom mal-ewwel ftit logħbiet. Jew ngħidu li ħżiena għax Mourinho mhux jilagħbhom. First of all, daqskemm jaf il-coach x'inhu l-ġid tat-tim aħna maħniex coaches. Aħna sempliċiment dilettanti u nagħtu l-opinjoni. U apparti minn hekk, biex Mourinho jaċċetta għalek plejer huwa diffiċli. U m'għandu l-ebda bniedem, speċjalment di anke jgħid fi gruppi oħrajn ta' Malta u hekk, nara ħafna tiġri fost ħafna supporters. Jaqbdu jiġġudikaw jien għalija plejer laqas wara staġun kultant ma tista' tiġġudikah għax pereżempju l-ewwel sena li kien ġimana Dzeko kien hopeless. U kemm hu minnu dali qatt m'għandek tiġġudika plejer wara season. Is-sena l-oħra minkejja li kien rinomatu skurja l fuq minn mid-gow fis-Serje A, il-Gallo Belotti, issa oħra qas inġabar. Da bniedem tridu tiftakru li dan irid jorjenta ruħu. Għal-najt insegwi dal-gruppi wkoll speċjalment meta ġi Sardar Azmoun. Niġi bil-prestito ġifieri ġib self imma bl-option li nixtara. Dan Azmoun, all right, huwa plejer fin ħafna u anke s'issa rajtu jagħmel training għax inħobb insegwi training anke tar-Roma, għandu element ta' tattika enormi fih. Napprezza jekk daw il-plejers nagħtuhom ċans ħalli naraw x'ifissru. Ġara. Kif diġà semmejt, għalija l-uniku ħaġa ċessjoni li ma qbilx magħha kienet waħda ta' Solbakken. Naħseb li Solbakken jiena seta' ingħata aktar opportunità fil-klan ta' Ruma. Huwa plejer b'saħħtu apparti minn hekk mal-linja m'hemmx, imma id-deċiżjoni kienet li hu jitneħħa, ġifieri għalija u ħasra. Issa, li telaqna bħala plejer, telaqna Ibanez. Ibanez plejer oġobni ħafna, biss sfortunatament Ibanez meta kienu jiġu dawk il-lob li jaħarqu dejjem swiena u kien katalist fin-negattiv għal tar-Roma. Tlifna kemm il-derbi bih u għamel anke żbalji oħrajn li setgħu ġew evitati u kienu jiswew aktar punti li ma qbilx ma ta' Ibanez huwa il-beħ ta' 30 miljun għax naħseb għas-Sawdi għal plejer ta' 24 sena naħseb huma ftit. Naħseb ku marru għal-mira ta' 40 miljun kienet faċli tintlaħaq. Minħabba ma ninsewx li ta' tjener dan it-tifel. Mela, plejer li mar-Roma ma menx koss, kien misluf kemm il-darba u ġie eżubera wkoll beħħejnieh Justin Kluivert naħseb ittamaw ir-Roma taħu l-opportunitajiet kollha ma finalment neħħew. Volpato beħħejnieh is-Sassuolo. Għalkemm sar id-diritto di rikompera naħseb li Roma wasal iż-żmien li s-Sassuolo ma jibqgħux jifornuhom ċerti plejers għax meta rajna x'ġara permezz ta' Frattesi. All right, naħseb li wasal iż-żmien li Roma ma s-Sassuolo ma jibqgħux jagħmlu negozjamenti. Tahirovic, plejer ieħor interessanti li kellhom fil-primavera Roma li nbieħ issa għall-Ajax għal 7.5 miljuni li nemmen ukoll li jiena naħseb li jista' portejnieh iktar u flok biħħejnieh kollna nselfuh naħseb ma kienx tkun idea żbaljata. Biss imbagħad naqbel ħafna mal-fatt li nbieħ Carles Perez, nbieħ Brian Reynolds, nbieħ Villar,
Xomudorov għal-kem prestito ma most probably jibqa' hemmhekk, li telaq Providence, Vinja, Darbo, Mastrantonio, Koric, Bjanda, Kamara u l-misteru Wijnaldum. Bħal da żmien sena meta kien għadu żmien il-calciomercato pur li jingħaqad mar-Roma Giorgino Wijnaldum. Huwa xi ħaġa sabiħa u pożittiva, sinjal li plejer bħal dak jinteressaw għal-kemm prestito, biss sfortunatament Wijnaldum ġralu dak l-inċident fil-bidu tal-kampjonat li swieħ il-kampjonat kollu. Jiġifieri kellek tara komplessivament il-calciomercato tar-Roma. Iva, il-voto tiegħi huwa 9, prosit Tiago Pinto, fejn naqqasna players, pereżempju, ħejna l-Ibanez, ġibna l-Indiċka, l-istess età, u plejer li kienu kol fuqhom kulħadd u li ħalla impatt enormi sewwa fil-kampjonati ta' Roma sakemm kien magħna huwa Nemanja Matic. Mid-dera Nemanja Matic ġara xi ħaġa fl-ispoliatolju li jemnuni ma nafx x'inhi min jgħid verżjoni min jgħid oħra bħal ma ngħidu l-Maltin għandna żejn min ħawat fil-vorma ikun jaf fiha. Bla jien minix fl-ispoliatolju qas oħrajn ġara xi ħaġa ma stramma ġda fil-li Matic. Warajt fil-li Matic beda jgħid li qiegħed tal-qalbu hekk fil-fdaqqa waħda anke Mourinho kellu fiduċja qawwija fih, f'daqqa waħda dan intilef. Mela mid-dera sinjali mir-reġija qed jgħidulna li għandna xi messaġġi jagħtaw biex nirrispondi mill-limiti tiegħi ġifieri tasbuxin xi guru tal-calciomercato jew hekk, sempliċiment jiena bħal kollegi tiegħi li għamlu daw il-video saħna appassjonati tal-ballun u nkunu nistgħu nitkellmu u ngħaddu l-ħsieb tagħna, ħsieb li ovvjament mhux xi vanġelu ma hija sempliċement opinjoni. Mela voto 9 għandna kumment sarkastiku ta' Josef Borċ li għalli voto 9 l-aħħar post ħabib tiegħi jiena Għawder Karwana wkoll qed jgħid batuti Roma ħabib daqt keċċuh lil Mourinho u jkun xkieri. X'ġara bi Frattez bi rispett kollu Roma bejn Roma preri tkun miġnun biex jażel Roma. Nerġa' ngħidilkom dawn huma opinjonijiet, jien ir-rendi kont tiegħi mhux se nieħdu fl-ewwel tliet logħbiet tal-kampjonat, speċjalment meta tqis li ċerti plejers ġew fl-aħħar ġurnata, is-somem tiegħi jiena nagħmilhom f'Mejju. Il-kampjonat ma jintrebaħx f'Jannar, il-kampjonat ma jintrebaħ f'Diċembru, iżda jintrebaħ f'Mejju. Ta' min jinnota wkoll u nerġa' nagħmel referenza għal din li qed tgħidu li intom. Ir-Roma kull ma sofrejniex inġustament, kull laqas qed nitkellmu fuq dawn l-affarijiet, qed nitkellmu fuq affarijiet differenti. Għax kieku tħallna Champions League, kien ikun hemm iktar flus, biss għall-affarijiet li kellna imposti fuqha sar il-mirakli. L-aħħar post iva, trid tqis imma mela, jekk segwejt il-logħba tar-Roma, l-ewwel logħba li kellna kien ħaqna rebħa. It-tieni logħba kien ħaqna wkoll draw, u t-tielet logħba ċedila minn Milan kienu aħjar minna rebħulna. Mela kieku għandna 4 punti u naħseb kieku 4 punti maħniex qed nitkellmu fl-aħħar post. Iva għandek raġun. Possibbli kun biss iva, ma mhux aħna biss. Jiġifieri jiena nemmen li il-kampjonat ta' Roma, il-vera kampjonat ta' Roma ħajibda wara din is-sosta nazzjonal u apparti minn hekk rigward ġen jew le, wejn kuxkir, jekk jiġix Inter jew Roma, dik hija storja oħra. Jekk il-plejer xtaq li jilgħab ġo Champions League iva, għal dis-sena kellu jasel l-Inter. Imma ma jfissirx li huwa ġen jekk tmur ma' Roma. Apparti minn hekk bir-rispett kollu lej dan nies li qed jgħidu li fuq Mourinho, jiena fl-opinjoni tiegħi imnalla kien Mourinho għar-Roma, wara 30 sena ħadna tazza, fit-tieni sena tiegħu wasanna final ta' tazza Ewropea li fiha s-sugu u kieku ma sofrejniex inġustizzji kbar konna inkunu fiċ-Champions League, jiġifieri kien jilħaq il-merti tiegħu u dis-sena naraw. Il-kampjonat fadallu għadna fuq il-front taż-żewġ tazzi ukoll ta' kemm tal-Koppa Italja kif ukoll tal-Europa League biss iż-żmien jagħtina parir. Jiena għandi
inħobbhom ħafna il-Maltin u fosthom MD li għattu saġġerija tagħmel friħomja u qatt tottir flieles qabel ma jfaqsu. Ġifieri iż-żmien qed jiġi min-naħa tagħna pass pass bil-mod il-mod, irridu nistennew x'ħaj jiġri, ħadd dan għadu ma jaf it-tmiem tal-kampjonat, Milan bħalissa qegħdin forma tajba, sorpriża u le, naħseb għamlu kampanja akwisti tajba wkoll il-Milan, jiġifieri imma dak kollox tittara u kollox hu fundamentali. Il-kampjonat u l-tazzi kemm Koppa Italja u kemm l-Europa League fadlilhom triq twila, fadal xisir ħafna, il-plejers qed iridu jambjentaw ruhom, iridu jidraw is-sistema ta' Mourinho, iridu jsibu l-forma. F'Jannar nafu x'jiġrilhom ħafna plejers jiġu out of form. Biss għandi fiduċja dak li kontet meta rajt il-kampanja akwisti niġu mal-erba' postijiet tal-kampjonat kif ukoll ċansis kbar li nieħdu xi tazza Ewropea u l-Koppa Italja xorta għandni nemmen fihom. Għax ma trix taġġel hekk. U naħseb Mourinho għalkemm jagħmel id-difetti tiegħu għandu l-iżbalji tiegħi, he is a winning coach. Issa Mourinho għandek żewġ versjonijiet. Jew tħobbu jew tobodu. U għal dak li qal li kieku inkun jinflok Frattesi mmur mal-Inter u ma mhux ma' Roma Miġnun naħseb bir-rispett kollu. U Frattesi li jikber iktar ma kienx imur ma' coach bħal Simone Inzaghi ma kien imur ma' Mourinho. Dik hija modest opinjoni, insellmilkom u l-lejl tajjeb. Il-lejla tajba ħbib tiegħi u hekk kif tista' tgħid illum 8 ta' Settembru meta qed nirrekordja dan il-video kull suq ta' trasferimenti huwa magħluq inkluż dak li kien revelazzjoni dan l-istaġun ta' Saudi Arabja. Nista' nitkellem ftit fuq il-suq ta' trasferimenti tat-tim favorit tiegħi kif tafu intom il-Juventus. Forsi tgħiduli x'għatejt fuq il-Juventus, daqskemm għamlu akkwisti. Lejn ma ngħidx hekk biss. Huwa minnu għandkom raġuni iva veru, però irridu nieħdu l-istampa holistika u naraw u nanalizzaw ftit x'wassal u x'inhu jiġri invista tal-futur. Mela, jiena fl-opinjoni tiegħi l-ikbar akkwist li setgħu jagħmlu l-Juventus għax kienet figura li kienet ilha żmien twil nieqsa kienet dik li ħadu lil Cristiano Giuntoli mingħand iċ-Champions Napoli biex bekk finalment mela il-vojt li kien ħalla Beppe Marotta. Deċiżjoni li kont qatt ma qbilt magħha li kien il-President ta' dak iż-żmien Andrea Agnelli li dan it-tim issa mhuwiex mibni minnu imma huwa fdat kif qed ngħid fidejn Giuntoli li qed jgħinu hemm Giovanni Manna li mexxa ħafna trattattivi fejn xaqsmu anke plejers tan-next gen u jidher li huwa ta' spalla tajba għal Giuntoli. Barra minn hekk hemm l-amministratur
delegat Andreas Cannavino. Juventus, fejn rridu jaslu dan il-suq ta' trasferimenti? L-ewwel ħaġa kif wieħed jista' jinnota m'hemmx ngħid xejn ġdid, illi mid-diċenju ta' rebħ li kellna fi żmien il-Presidenza ta' Agnelli stajna naraw totalment xi ħaġa differenti għaliex spejjeż enormi ma ġewx minn fuqha, barra minn hekk pagi enormi ma ngħatawx il-plejers, żammu għajnejhom ħafna fuq il-bilanċ u bekk anke se jagħtu ċans li żgħażagħ promettenti nitilin minn Next Gen. Il-coach naf li hawn ħafna mhumiex ħajaqblu u forsi anke jiena ħsibt li seta' jitneħħa biss però Allegri għadu hemm. Allegri li irrikonoxxa anke s-sostenibilità u l-futur Juventin tgħiduli kif. L-istaġun ieħor Fagioli u Miretti, u mbagħad l-inserimenti ta' Sawle Barrenechea u dis-sena jidher li se jagħti spazju lil Cambiaso li l-Juventus kienu xtraw minn Genova u ġie misluf lil Bologna u lil Kenan Yildiz li kien qabel mat-tim ta' Bayern Munich. Żammew il-pern tat-tim bis-saħħa ta' Allegri għax li wlati jridu ntuħulu u nnexxielu jieqa' Adrien Rabiot li nafu li l-istaġun l-għadda kellu staġun pożittiv immens kontra l-istaġuni preċedenti. Irnexxilhom jikkonvinċu lil Chiesa jieqaf hemmhekk minkejja li ħankunu bla Champions League u nittamaw li naraw Chiesa ġdid, s'issa jidher progress. Biss però kif bħalissa jinsab imweġġa mat-tim nazzjonali Taljan, Vlahovic baqa' hemmhekk, jidher illi wara l-inġeri li kellu s-sena l-oħra l-famuża Pupal ġie jarranġa xi ftit u anke l-feeling ma' Allegri jidher naqra aħjar għalkemm Allegri nafu li xtaq lil Romelu Lukaku ta' Chelsea li s-sena l-oħra kien misluf mal-Inter imma nirringrazzja il-ħanin Alla li dan ma ġiex lem u kienu għandi nifhem ħafna għajdut jew forsi affarijiet li ma konkretizzawx. Irritorna Hans Nicolas Caviglia mingħand is-Salernitana u l-uniku akkwist ta' Juventus kien ta' Timothy Weah, tifel ta' George Weah, l-eks attakkant milanista ta' snin 90, illi huwa ħapos Kvadrado li l-kuntratt tiegħu ma ġiex imġedded u għal ftit boqxiex oġbu li jingħaqad ma' rivali eterni tagħna li huma l-Inter wara li kien għamel fjask sħiħ fil-Koppa Italja kontrihom. Ta' min jgħid li dis-sena żgur definittivament mhu ħajkun hemm ħadd mill-BBC xiġifieri Bonucci li kien ġie magħraf fi frar li għadda li hu għandu jibisib tim ġdid għax mhux ħajkompli il-futur tiegħu ma' Juventus u baqa' jsabbat saqaj għax ħaseb li Allegri se jitneħħa biex finalment wara ħafna tira molla kif jgħidu t-Taljani ingħaqad ma' tim Ġermaniż li seher fiċ-Champions League u nawgurawlu għax għamel bħal tfal ġifieri seher mal-Union Berlin illi ħajkollu ċans jirbaħ iċ-Champions League xi ħaġa qatt m'għamel magħna ma mbagħad tefa' botta lejn għax ħankunu barra miċ-Champions League. Ma fis-sens mhux ma jimpurtax ta' finanzjarjament tal-Juventus importa ħafna imma letteralment tagħmel bħal tfal iż-żgħar. U l-BBC issa tista' tgħid Barzali, Bonucci, Chiellini u l-goalkeeper Buffon kollha ħneqgħu niftakruhom b'nostalġija. Li rrid ngħid ukoll kien hemm xi żmien li ta' kull suq ta' trasferimenti jissemma Berardi li l-Juventus ma leħqux il-ftehim ma' Sassuolo fil-ħin. Issa finanzjarjament il-Juventus se jiġri tal-2025 ġifieri sentej oħra mhux previst li l-kapital tal-Juventus li huma kumpanija pubblika ħajerġa' jiżdied. Imma jridu jaraw kif it-tim jibqa' sostenibbli waħdu. Din il-biċċa xogħol konna narawha fis-snin 90 u l-bidu ta' snin 2000 għal min jiftakar fi żmien it-Trajder. Daw il-ħafna żidiet fil-kapital kienu biss affarijiet ta' dan l-aħħar snin li bdew juru li hemm problemi finanzjarji. Ta' min jgħid
li id-dejn minn 239 miljun fis-sena 2021-22 jew l-istaġun tnaqqas għal 103 miljuni fit-tmiem l-istaġun 2022-23 u ftit ta' statistika intefqu 82 miljun. Tgħidu li daw fejn intefqu mhux lil Timothy Weah biss kif qed preċedentament li sewa €1,300,000 ma tinsux li l-Juventus ħadu lil Milik mingħand il-Marsilja għal 6.3 miljuni u kellhom imbagħad iħallsu s-somom sħaħ għax kien wasal biex jiskadi ta' Moiseken li sewa kollox 28 miljun kif ukoll Locatelli li kienu għandhom iħallsu 30 miljun. Ħadu wkoll lil Gonzalez li huwa plejer promettenti difensur Urugwajan li ġie misluf lit-tim ta' Pirlo Sampdoria fis-Serja B u nawgurawlu u ħadu wkoll lill-Olandiż Comenencia mingħand PSV li ħajkun qed jilgħab ħafna mill-lob tiegħu man Next Gen bi preparazzjoni u anke forsi jkollu anke ċans ta' inseriment mat-tim tal-kbar. Daħlu 58 miljun mill-beħ ta' Kulusevski lil Tottenham 30 miljun, Zaccaria 20 miljun u kien hemm xi żgħażagħ oħrajn li telgħu minn Next Gen u mbigħu tipo Depardo lil timijiet oħrajn u fil-futur qarib irid jitlu 50 miljun oħra mis-self ta' Artur li hemm ċans li jinbih għal kollox lill-Fiorentina, Rovella u Pellegrini li marru ma' Lazio u De Winter li mar mal-Genova. Prattikament dak kien il-merkato ta' dan is-sajf li għadda. Forsi bħali dejdu xi dwejja u ma ġiex plejer, imma fl-opinjoni tiegħi tim biex jilgħab fis-Serja u fil-Koppa Italja hemm. Irridu nutilizzaw l-aħjar żmien fis-sens illi m'għandniex lob ta' Champions League issa u allura dak iż-żmien nużaw vis-à-vis it-tim biex hu jipperformi aħjar. M'hemm skużi ta' ħafna logħob away bla sens matul il-ġimgħa u naraw sa fejn naslu it-tir u li Juventus jaslu mal-ewwel erba' nemmen li huma pass isfel miż-żewġ timijiet ta' Milan, speċjalment mill-Inter, għax jien appoġġi l-Inter favoriti, ma ninsewx il-Napoli xorta għadhom hemm, ftit bidlu l-coach u lill-Korean ma il-parent tat-tim tagħhom baqa' hemm. Aħna nibqgħu naħdmu fis-silenzju u naraw sa fejn nistgħu naslu. Importanti li jekk il-Bambini Rid għall-istaġun 2024-2025 nerġgħu mill-ġdid nirritorna fiċ-Champions League għax ikun hemm iktar introjtu. Kif dejjem nagħlaq forza Juve u fejn alla fejn ya ħbieb saħħiet. Fl-attakki tal-futbol nerġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk kif il-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerilkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Birkirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom l-FC24 biex ma toħorġux mid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997
jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Buonasera, eżis segwaċi tal-Kamra Sportiva u issa wara ħafna diskussjonijiet, dgergir, eccetera, eccetera. Issa wasal iż-żmien li wettaq dak li wettkom fis-sajf u ngħid tiegħi fuq is-suq ta' trasferimenti. Biss qabel xejn infakkarkom qegħdin f'xandira diretta kull min jixtieq jintervjeni u nixtieq niġbed l-attenzjoni rigward xi kummenti li rajt matul il-broadcast ta' Mark fejn matulu kien hemm xi kummenti wkoll fuq il-kwistjoni Pogba li faqqat illum. Mark il-video ma rekordjah qabel ma faqqat dan il-kwistjoni però serħu raskom li jekk ikun hemm bżonn jgħid tiegħu Mark ser jgħidha biss ukoll irridu ridna niġbdu l-attenzjoni fuq dan il-każ. It-tieni nett kif qegħdin taraw illum wasal ukoll il-flokk il-ġdid tal-Inter għal din is-sena bil-logo tal-Paramount. U nixtieq ukoll nirringrazzja lil min ipprovdi li dan il-flokk għal dan l-istaġun għandi dan ukoll u għandi l-away. Forsi kursta żgħira għamilt fuq wara fejn is-soltu nagħmel ismi darba dan għamiltu bin-numru ta' Javier Zanetti fil-waqt li ieħor għamiltu wkoll forsi qudiem intellgħu wkoll xi ritratti n-numru 3 li hu ddedikat għall-indimentikabli Giacinto Facchetti. Biss naħseb illi dik kienet introduzzjoni żgħira, issa wasal iż-żmien illi niġu naqra s-serjetà u tisimgħu tiegħi fuq is-suq ta' trasferimenti tal-Inter li kif rajtu wkoll kellu t-titlu Break Even Diskutibbli. Jiena ħanqassam l-intervent tiegħi f'erba' partijiet. Goalers, difensuri, midfielders u attakkanti fejn hemmhekk ukoll ser nitkellem repart x'sar u x'ma sarx u mbagħad ngħaddi l-opinjoni tiegħi fuq dak kollu illi kellna u ġara dan is-sajf fl-isfond ukoll ta' dak li jien għalija huwa l-aqwa dirigent illi hemm fis-serja bħalissa fuq id-direttore Beppe Marotta. Mela, nibdew bl-ewwel grafika li hija l-grafika tal-goalers daħal Jan Sommer għas-somma ta' 6.75 miljuni u mingħand Bayern Munich ħarġu Raffaele Di Gennaro li anzi daħal Raffaele Di Gennaro b'xejn mingħand il-Kubjo u b'self Emin Audero mingħand Sampdoria fil-waqt li bħala ħrub kellna lil Andre Onana 52 miljun mingħand għal Manchester United telqu b'self Radu Bournemouth, Filip Stankovic Sampdoria u Gabriel Brazaw Ternana fil-waqt li ma jinġed il-kuntratt ta' Samir Handanovic u Alex Kordaz. Samer iżżejr li ħanibda billi nitkellem ukoll fuq naħseb l-ikbar source of income li kellna matul dan is-sajf Andre Onana. Ovvjament mhux toqgħod jitlaq, biss jekk ħassu kondu jmur ma' Ten Hag aħjar hekk ġab prezzu u telaq. Sommer sissa jidher li qdina, imma ovvjament l-istaġun għadu twil u rridu naraw. Li forsi għandi naqta tgergija hawnhekk hija li jekk il-Bayern talbhom li 6 miljuni mhux inkarka l-ġimgħa tlieta biex intihom 6 miljuni u ħammur għal 4 u 4 u nofs. Aqbad utihom is-6 miljuni ħanoqogħdu nilagħbu issa ġej argument ieħor Voldieri wara dan ta' transfers imma se nibda nibneħ bil-mod. Voldieri aqbad utihom 6 miljuni plejer ta' 36 sena rrid ġimgħana issa ħalli l-Bayern qagħdu jilagħbu gentleman's agreement u dal-ħmerijiet imma aqbad utihom u mexxi ħanoqogħdu bix-xorti spiċċajna tajnihom is-6 miljuni. Voldieri ma nafx.
Personalment, fis-sajf kelli ħsibt li forsi nżomm il-Filip Stankovic bħala t-tieni goaler u mbagħad nibda nilagħbu kif jilagħbu Inzaghi ċertu logħbiet tal-kampjon biex jittieħ l-esperjenza, anke fid-dawl tal-fatt li ma kellux logħbiet ta' ħbiberija daqshekk gravi. Biss naħseb li wkoll saret għażla korretta li lil Stankovic nibgħatuh lejn Plenova ħajlab b'mod titolari Altero jidher li hija għażla ta' Marotta illi iġibu u għal-inqasek għandu kol numru 12 ta' esperjenza fis-Serje A. Raffaele Di Gennaro, player ta' Next Gen ta' Stramaccioni li rebaħ kol il-Youth League fit-13 qiegħed hemm l-iktar minħabba il-lista UEFA li wkoll titlob li jkun hemm 4 players almenu li jkunu trejnjaw mal-Inter bejn l-etajiet ta' 15 u 21 sena. Qed naraw wkoll kumment ta' Brady Buġejja proset tal-programm. Brady grazzi lilek ukoll tal-ħidma sirja illi tagħti lill-paġna tagħna. Niġu issa għat-tieni grafika difensuri daħal Benjamin Pavard 30 miljun mingħand il-Bayern Munich, Jan Bisek 7 miljuni mingħand Larus u riskattajna lil Francesco Acerbi Lazio 3.5 miljuni. Inbijaw Lorenzo Pirola lis-Salernitana 5 miljuni, Valentino Lazzaro 4 miljuni lit-Torino u ma ġeddawx il-kuntratt Milan Skriniar li mar mal-Paris Saint-Germain, Danilo D'Ambrosio li mar mal-Monza u Raul Belanova tmim tal-kuntratt ta' self u mbagħad Batnier mat-tim ta' Cagliari minn fejn Belanova ġi oriġinarjament. U hawnhekk Acerbi wara l-istaġun li għamel bil-fors kellu jiġi riskattat. Pirola u Lazzaro ma kinux fil-pjanijiet allura dawk isom bħala surplus. Bisek li ġej fir-rwol ta' Vice Bastoni nemmen li huwa difensur ta' potenzjal illi wkoll looking forward li nara iżjed minn għandu matul dan l-istaġun. D'Ambrosio grazzi tibqa' f'qalbna għal dejjem. Issa qiegħed ma' Monza wkoll ma marx ħafna l-bot minn Milan ma xorta waħda għadu jimmanifesta l-imħabba tiegħu lejn il-kuluri suwed u blu, anke fil-fatt fis-sajf l-ultras taw farewell kif suppost tant li anke lil Danilo kommovitu u nemmen li verament l-Inter daħlu f'qalbu. Jiena episodju li mhux se ninsaqat ta' D'Ambrosio li huwa wkoll relatat mal-istorja ta' din il-paġna huwa dak il-famuż save li kien għamel fid-derby ta' 18-19 li mbagħad l-għada spiċċajt kelli noħroġ blog post ta' apoloġija pubblika lil D'Ambrosio ta' kemm ajjartu ġidra u ta' kemm kontili ngħidu għaliex huma temm irrealizzat li D'Ambrosio bniedem li jista' jaqdik minn riserva u li verament għandu l-Inter għall-qalb. Fadal niddiskutu żewġ players minn dan il-trasferiment. Fuq dak li mar mal-Paris Saint-Germain, tkellimna ħafna staġun li għadda, Tradina, għax inti kien wieħed minn dawk li Tradina, kienx l-anka wieħed, illi inti tiġi tgħid il-players jafu, supporters jafu min jien u jafu x'insarraf. Sa il-da sa tajni l-iktar ħaġa żiża illi tista' jkollok fil-klabb tal-Inter li hija l-faxxa tal-kaptan li libsu mhux das plejers komuni ma fil-fema tiegħi allat tal-Inter u allat tal-futbol bħal Bergomi, Altobelli, Javier Zanetti, Facchetti, mhux qed insemmi il-Toni, Spiru, Ċikku Ġwakin, qed insemmi erba' leġġendi u allat tal-futbol folli il-faxxa kasbara. L-aħħar smajna bih fil-fatt kien meta it-team manager Riccardo Ferri bandiera oħra tal-Inter qabad jgħid miegħu
f'nofs id-dressing room għallu inti x'taħseb li jien aħna nafu li firmajt mal-Paris Saint-Germain minn dakinhar kien hemm dik il-famuża ġej li ta' min isemmi wkoll kuntratt mal-Inter u jiftiem mat-tobba tal-Paris Saint-Germain. Anyway, Voldiri fuq skrinja naħseb li tkellimna biżejjed. Fuq Pavard, il-fatt li ġie fl-aħħar ġurnata ta' transfer market jiena kont użajt il-kliem il-President sema talba tal-muġuħ tal-qalb muġuħa tal-partitarju interesta fetħin wallet u tana replacement adegwat ħafna għal dak il-merċenarju li telaq lej Pariġi u anki mhux se nsemmi xejn. Pavard rebaħ it-tazza tad-dinja ma' Franza fl-2018 rebaħ fuq li rebaħ fuq li rebaħ mal-Bayern lab oskurja fil-finali ta' tazza tad-dinja tal-2022. Jiġifieri mhux talli ġie difensur b'esperjenza imma ġie difensur b'istorja kontinwa tar-reb illi nemmen illi ser jiswina ħafna lilna. U I'm looking forward illi nara fl-azzjoni idealment minn nhar is-Sibt li ġej fid-derby għaliex nemmen li dan id-difensur ser jaqdina. Nsellem ukoll il-Brian de Gabriele, ma nifhimx narak b'dak il-flok. Brian nfakrek biss li jiena l-għada l-Inter tlifna 6-0 mal-Milan, ħriġt bil-flok tal-Inter u tnejta wara kont mort l-iskola bil-flok. Ground sħiħja jardu jiena nbus il-bench f'nofs il-ground tal-ħajja, voldiri li tilbes l-iswed u l-blu u għaw ħabib. U bekk għalaqna wkoll tad-difensuri, ir-rokna tad-difensuri hemmhekk. Nfakkarkom li min irid jikkumenta fuq dak li qed ngħid jifri li twieġbu u tuġbuni u wkoll niftħu naqra dibattitu qasir. Glenna Bela, proset tal-programm bħal dejjem, Glenn grazzi lilek ukoll illi qiegħed issegwi il-programmi tagħna u qed mis-sekwaċi regolari tal-Kamra Sportiva, grazzi wkoll tas-sapport illi dejjem tagħtina. Neġu issa għal plejers ta' nofs il-ground. Christian Aslani illi issa ingħaqad mal-Inter b'mod permanenti 10 miljuni. Davide Frattesi li ġib self ta' 6 miljuni minn Sassuolo imma effettwalment huma tridu ntuhom xi 30 miljun oħra bħala obbligo di riskatto. Juan Cuadrado, Juventus, b'xejn, David Klazin, Ajax, b'xejn, Carlos Augusto b'self minn il-Monza, Stefano Sensi irritorna lura bit-tmiem tal-kuntratt tas-self. Bħala ħruġ, Marcelo Brozovic 18 miljun fuq għall-Nasser, Robin Gosens 13 miljun Union Berlin, Giovanni Fabian Bologna 5 miljuni, Darjan Males, Young Boys li trid tiġi, niskuża ruħi hemmhekk 2 miljuni, Roberto Gagliardini imur mal-Monza qatt bil-tmiem tal-kuntratt. U hawnhekk għandna ħafna xi ngħidu biss ser nibda bil-insemmi plejer illi ma naqgħadx magħna u llum il-ġurnata ngħid għal grazzja tal-la ma naqgħadx magħna. Qed nirreferi għal Samardzic tal-Udinese. U hawn nistaqsi qabli Madrid. Alright, Inter u Udinese jiftehmu. Inter u Samardzic, anzi l-aġenta tiegħu Raffaella Pimenta, jiftehmu jagħmel il-medical Samardzic u mbagħad jiġi missieru jitlobna 9 miljun. Jekk l-Inter ma trawx il-dan minħabba punt ta' prinċipju fejn forsi kont aħrax fit-trasferimenti oħrajn u f'sitwazzjonijiet oħrajn. Hawnhekk ngħid iva, s-soċjetà għamlet sew, neħħietu il għaliex aħna maħna l-baljazza ta' ħadd. U di se nerġa' ngħidha dalwaqt fuq il-każ ieħor il-kbir. Imma fuq dak se nitkellmu iżjed tard, dan formi qed nirreferi vollieri. Allura, nemmen illi iva għamilna sew għax da jekk ftemt fejt mhux se tiġini għada u tgħidilna skorfina u ċinellata
minnaħa tal-familja Samardzic dina. U jiena l-plejer Voldir, il-gwerra sħiħa ma missir, l-nofs miljon, 7,000 biċċa sinlab mal-Inter u Champions League. Imma, is-soltu kummidi għalla Taljana. Mela, l-ewwel punt li nixtieq ngħaddi huwa fuq Marcelo Brozovic. Iva, jiena nemmen li Brozovic l-offerta kellu jitlaq. Biss illi minn 23 miljun nieħdu bis 18. Hija patetika. Stajna bqajna ninsistu għal xi ħaġa żjed, imma sfortunatament is-sitwazzjoni tal-Inter nafu kif inhi. Dejn fuq dejn fuq dejn, settlement agreement fuq settlement agreement, l-aġent dik l-offerta kellna naċċettaw. Jiġifieri, u anki ħasra il-mod ħażin kif spiċċajna ma' Brozo illi kien midfielder illi speċjalment mill-17-18 ilaw tagħna servizz impeccabli. Robin Gosens laqbadnija fuq il-ħruġ la ġiet offerta tajba naħseb illi kellu jitlaq anke għal fatt li Gosens qal jiena hawnhekk għandi l-Dimarco qudiemi. Is-sena d-dieħla hemm il-Juva fil-Ġermanja mal-Union Berlin għandi ċans nilgħab titolari u ma nitlifx iċ-ċansijiet illi nilgħab il-Euro ġo pajjiżi. Voldi fuq dak il-każ naħseb illi kelli għamilna sew li ċedejna la ġiet l-offerta għal talbiet ta' Gosens. Qed naraw ukoll Ryan James Mutajer li qed jgħidilna vera telaq b'xejn għall-kwalità tiegħu. Fuq hekk Ryan qed jaqbel kompletament ma' ħsieb tiegħi. Fabian Numales huma prattikament kienu surplus to requirements għal daqstant li ġibna minn fuq u għagwadan Gagliardini, alleluja, lista minnek u Drivins twidra dik il-kwalità. Naħseb tiftakru l-video ta' sena l-oħra ta' wara Napoli Inter meta tellajtilkom hekk marwettilkom dan huwa Gagliardini. U xorta kont qed ninsulenta l-ħmieħ. Bilħa, ipretenda l-posta titolari Steven Gerrard li tiktar ħin. Mafa. Jgħid tħaqara. Voldiri. Ifilni ma biex nkun wetta kollox. Gagliardini mhuwiex plejer ħażin, imma għall-ambizzjonijiet tal-Inter li trittina biex tirbaħ tlet unuri jekk hemm bżonn. Gagliardini m'għamilx dak l-istandard li ridna aħna kieku konna xi tim illi lantana wara l-Europa League jew Conference League Gagliardini jista' jkun utli. Imma għal tim illi sena wara sena wara sena lan tiegħu kien illi jirbaħ it-tazzi Gagliardini was a hopeless case. Niġu issa għadħol. Għazlani nispera illi Inzaghi itiħżija ċans dis-sena. Frattesi huwa plejer illi anke fis-sajf wera illi jieħab pjaċir l-akkwist tiegħu. Voltieri anke jekk is-Sur Kaj Parnis qal illi għamel żballi għażel l-Inter. Biss naħseb Frattesi rid jirbaħ it-tazzi senza offenza Kajl. Ma magħna l-iktar ċans kif qallek wej illi jirbaħ tazza milli ma' Roma fuq il-kumment liħor bejn Mourinho u Simone Inzaghi. Jiena musta nikkummenta sempliċi raġuni li ma nista' ngħid xejn kontra Mourinho għaliex huwa l-coach illi ta' tripletta u coach illi noħlom illi wara Euro 24 nara fit-tmum tal-Ingliżi. Imma dik hija storja oħra. Carlos Augusto anke mill-ftit li rajna f'dan il-kampjonat naħseb illi huwa upgrade fuq Gosens. Fil-waqt illi Stefano Sensi ħadd pjaċir li nżamm. Anki jekk irridu naraw il-kondizzjoni fiżika tiegħu. Jiena Sensi huwa plejer li nemmen ħafna fih. Fil-ferma tiegħi huwa plejer li jekk ikun fil-full fit ser jiswina għaliex bil-ballum għandu il-moħħ ta' Xavi u s-saqaj ta' Iniesta fil-ferma tiegħi. Għaldaqstant nemmen bisħieħ f'dan il-plejer u jalla ma jkollux problemi. David Klasen ħadd ħafna pjaċir ukoll bl-akkwist tiegħu, għandu numri stratosferiċi u nemmen illi jista' jiswina, apparti il-fatt ukoll illi Klasen
jista' anki jilab ta' sekonda punta bħalma jista' jilagħba Sensi, Volderi, Iva, Klaasen nemmen l-esperjenza tiegħu ukoll ħatkun utli fid-dressing room tal-Inter, jonqosni biss nitkellem fuq plejer wieħed li huwa dak il-plejer li jien għalissa ser nindirizza bħala il-Kolombjan. Ma qbilx ma' trasferiment tiegħu biex tax-xaqa tħabbar fl-agħar żmien li seta' jitħabbar wara l-akbar tradiment tas-sajf ħalli iktar il-parti tal-Interisti iktar konna f'feroċjati u iktar ferroċjajna b'din l-aħbar meta nafu Kwadrado minn fejn ġej u x'kien jagħmel fil-lobit ta' kontrina. Permettu li ftit ukoll il għaliex ser ikollna nibbenjaw kumment ma naċċettawx offiżi personali, qed ngħidha lis-Sur Omar Varrazzo, jew ħan irraġunaw fuq futbol jew inkella m'intix welcome fil-paġna tagħna uffiżi personali ma naċċettawhomx. Mela nkomplu nitkellmu fuq il-Kolombjan. Issa kont qiegħed ngħid il-liva ma stajtx ma qbilx u ma stajtx inniżdilha l-bidu bil-wasla tal-Kolombjan. Biss laqjat mal-Inter irridu naraw se joffrilna sissa kellu bidu tajjeb u nisperaw li jkompli fejn ħalla issa biex jibda tilha l-pensijiet il-Kolombjan irid jurina verament x'jaf fil-logħba li jmiss għaliex bħalma dejjem ngħid miegħi bħal Antonello derbi jaf jollik u derbi jaf ikissrek fejn jidħlu l-gazzi tiegħi. Jalla il-Kolombjan jalaq li ħalqi u mhux biss irrebbaħna d-derbi imma anki rebbaħna xi tazza din is-sena għaliex bekk ukoll ikun anki kif taqbattejt inġabar kif suppost. Fil-fatt ukoll għadna ħafna il-fatt illi Lautaro ukoll għamilha ċara anki b'ġesti ta' nieqlejn Kwadrado illi issa huwa wieħed minna u naqbel wara kollox semmejtu bismu. Anyway, ma fimtu minn qed ngħid. Il-plejer Kolombjan illi nerġa' ngħid issa huwa wieħed minna u nistenna li jagħti il-100% tiegħu f'kull logħba bħalma qed jagħmel. Tista' tkun ukoll ta' ħansejħilha pressjoni pożittiva li Denzel Dumfries hux illi forsi bekk naraw l-aħjar ta' Dumfries. Fl-aħħar u mhux l-inqas għaliex il-ħin qiegħed jafas ukoll l-attakkanti u hawnhekk għandna l-aktar patata taħraq fil-fema tiegħi. Dħul Markus Thuram, Borussia Mönchengladbach minn tal-kuntratt, Marko Arnautovic, Bologna trasferiment b'self, Alexis Sanchez manat il-Marsilja minn tal-kuntratt. Bruċ, Andrea Pinamonti Sassuolo 20 miljun, Samuele Mulatieri Sassuolo 6 miljuni, daħlu Pinamonti Mulatieri tajjeb ngħidu li daħlu fid-dilta frattesi. Fortundo Colidio, River Plate 4.5 miljuni, Joaquin Korea, Marsilja 10 miljuni għal-kem dan huwa self ukoll. Telqu ukoll b'self Sebastian Esposito u Martin Satriano, destinazzjonijiet Sampdoria u Brest rispettivament. Tmiem tal-kuntratt Edin Dzeko Fenerbahce u Romelu Lukaku Chelsea tmiem tal-kuntratt b'self. Qed naraw ukoll kumment minn Melvin Kalleja fejn qed jgħidilna il-kori tal-kurva nord fid-derbi ser jibdew il-kori appuntu dedikati lil Kolombjan. Hekk sewwa u xira. Ħalli anki lilu Melvin ninċentivaw ħajjilab tajjeb. Jiġifieri, vera li ma qbilx ma' trasferiment imma jalla li ħalqi. Jiena jekk nara plejer jilab tajjeb għall-Inter, pjaċin se nieħu Melvin. U min hu wara kollox. U nerġa' ngħid jalla li ħalqi. Ħanibdew mill-attakkanti. Minix kuntent bil-setup tal-attakkanti illi għandna għal din is-sena. U ħanispjega għalfejn. Qabel xejn rridu nkunu onesti u nammettu illi Lukaku ħarbtilna l-pjanijiet kollha
U Lukaku jiddispeċini ngħidha u bir-rispett kollu lejn kulħadd huwa paħnan għax inti l-Inter u Chelsea l-Inter qed jiġġieldu għalik biex iġibuh miegħek. Saftemu ma' Chelsea ħajamlu dak is-sagrifiċċju kollu nafu s-sitwazzjoni finanzjarja kif inhi. U mbagħad int sur Lukaku tmur toqgħod tat-telefonati ta' ġuntoli tal-Juventus. Fejn il-irġulija? Fejn il-irġulija? Jew tiftijem mal-Milan? Fejn il-irġulija? U mbagħad l-Awsiljo ma teħx tort jifferoċja u jgħidlek barra għax imbagħad mhux Awsiljo biss, minn Awsiljo l-isfel b'Zang, b'Lautaro b'kollox ta' Volliri. Hija ħasra għaliex ħarbtilna l-pjanijiet u ħarbtilna sal biex inkun għad kollox. Jiġifieri għax mbagħad naf kemm batejna biex għamilna l-akkwisti li kien hemm bżonn l-oħrajn li nagħmlu. Biss nota pożittiva Marcus Thuram ħadd nieħ minn taħt ħalq il-Milan u s'issa miż-żewġ logħbiet li wera ser ikun aħna konna qed ngħidu li Thuram kellu jiġi bħala t-tielet attakkant. Issa qiegħed l-attakkant prinċipali ma' Lautaro u f'dan ftit logħbiet li lagħab qed jurina li se għandu work rate tajba, jalla naraw jiskurja kemm jista' jkun u nemmen se jkun utli għall-kawża tagħna. Arnautovic Sanchez. Ħana ngħidu kollox. Warreja damma parpar, imma naħseb ħal-ħin tiegħu għax ħal-ħin tiegħu ukoll. Voldiri. Issa, jiena personalment kont nippreferi formazzjoni ta' attakkanti oħra. Jien kieku kont ngħid ma jinteressanix bis settlement agreement jekk hemm bżonn 20 miljun inġib attakkanti ieħor ma nagħti risposta l Lukaku. Tu nikkalma l-pjazza li kienet irrabjata tas-supporters ma konniex u fil-fema tiegħi maħniex armati b'mod adegwat fuq l-attakk. Issa qed jissemma l-Papu Gomez ukoll kif qed jgħid Melvin Calleja, ma nafx jien fuq il-Papu Gomez għandi naqra dubju wkoll. Tliet attakkanti, wieħed ta' 35, 34, mhumiex ma nafx. Nispera falla li Lautaro ma jiġrilu xejn dan-l-istaġun għax il-pista l-attakk ser ikun kollu fuqu. Naħseb li fil-fema tiegħi kellu jinxtar attakkant ieħor. Attakkant ieħor. Mhux Balogun, mhux qed nippretendi xi Balogun jiena, imma li kieku ġie Morata almenu ngħid għandna striker li jaf is-Serje A, jaf x'għandu jagħmel, imma almenu f'tun is-sewwa kollha. Striker li jista' jkun utli għall-kawża. Jiġifieri, imma issa li hemm. Żewġ affarijiet biex nikkonkludi il-kapitlu Inter, għaliex naħseb tawwalt ħafna wkoll. L-ewwel nett minkejja kollox jiena xorta nemmen illi jekk President Steven Zang ma jistax jinvesti iva wasal iż-żmien illi jbigħ. Għadni ngħidha u għadni nemminha. Kara napprezza l-effert tiegħu li jagħmel, l-effert tiegħu ukoll biex jibqa' viċin it-tim, imma fil-futbol tal-lum trid tonfoq. U jekk ma tonfoqx għal xejn. Jiġifieri, imnalla għandna l-Marotta biex inkun qed kollox għaliex dal-merkato jekk salvajnieh sa ċertu punt il-mertu huwa ta' Marotta, ta' Awsiljo u ta' Baċċin, id-dirigenti l-għandna. U l-aħħar messaġġ li rid ngħid huwa Issa Inzaghi m'għandu skużi, għandu supercar, issa sta għalih illi jkompli jitgħallem mill-iżbalji li saru s-sena l-oħra u idealment itina t-tieni stilla. Għasna kollox dik irridu. Ovvjament, jekk il-Koppa Italja u s-Superkoppa Italjana jiġu dejjem aħjar, jekk navvanzaw fiċ-Champions League dejjem aħjar, għandna grupp faċli, l-objettiv iddikjarat huwa t-tieni stilla, issa Inzaghi naħseb li l-materjal kważi kollu qiegħed f'idejk sa ċertu punt wassalna nemmen fik li tista' tina
dak li nixtiequ sa naraw se jiġri minna l-sibt li ġej. Qabel ma nagħlaq avviż żgħir avviż żgħir ħafna illi wkoll xtaqt nagħti suppost illum kellna nkunu 4 YouTubers iżda sfortunatament iċ-ċirkostanzi ġew mod ieħor ħajkolli nħabbar illi il-relazzjoni tagħna tal-kamra sportiva mal-YouTuber Milanista Clayton Zammit iċ-ċomba kellha tieqaf ħesrem u qed ngħidha wkoll b'dispjaċir nirringrazzja liċ-ċomba tas-servizz kollu li tal il-paġna tagħna fis-sena li ilu magħna biss il-ħajja tkompli. Da ma jfissirx li biex inserħas jekk hawn xi supporters tal-Milan li qed jisimgħuna illejla ma jfissirx li maħniex qed infittxu YouTubers Milanisti ġodda għalissa dan ir-rwol se jkun temporanjament fidej Wayne McAuliffe, wieħed mill-tim tagħna li huwa wkoll supporter tal-Milan, biss minn għada ser nibdew nfittxu noħorġu l-avviżi għal tfittxija tal-YouTubers Milanisti. Min irid jidħol ukoll jista' javviċina lili, ovvjament fuq bażi volontarja u nisperaw li din it-tfittxija insolvuha malajr kemm jista' ikun ħasra illi l-affarijiet bejn u bejn ċomba kellhom jispiċċaw ukoll. Biss issa irridu nħarsu quddiem. Grazzi tal-li segwejtuna llejla, grazzi wkoll l-sponsors tagħna illi huma El Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber u minħeġġitkom biex tużaw is-servizzi tagħhom għaliex ukoll indirettament tkunu qed tgħinu lilna tal-kamra sportiva inkomplu nikbru u noħorġu żjed materjal u kontenut. Infakkarkom ukoll li dan il-video ma sa madwar sija u nofs oħra jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Infakkarkom biex titlu taqsu subscribe u hekk ma titilfux fejn mill-kontenut kollu illi nħorġu forsi titilfu xi programm live dan mallow ftit wara li jispiċċa jkun mal-ewwel fuq YouTube. L-appuntament tiegħi magħkom tista' tgħid huwa għada fit-9 fejn flimkien ma' Wayne McAuliffe appuntu ser nkunu qed innagħtu naqra ħarsa lejn il-suq ta' trasferimenti tal-Formula Wieħed fejn ukoll naraw is-sitwazzjoni fl-timijiet kif hija. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, grazzi tal-li segwejtuna llejla, il-lejl tajjeb il kulħadd u Sempre Forza Inter.